Nselmulkom wasanna l-programm ieħor ma' Mario Rita, ma mhux illum m'għandix il-Mario ħdejja kif qed tindunaw fl-okkażjoni ta' Jum il-Mara għandna magħna il-Jane Kirkop li hija l-President tal-Wiki u All Women's League. Nilqgħuk magħna, Jane. Grazzi. Mela, forsi tgħidilna tintroduċina inti min inti? Mela, nawgura lilek bħala mara wkoll li kollok l-isbaħ ġurnata forsi ta' ftit aktar mistrieħ, naf li taħdem ħafna, mara dedikata u grazzi ta' dell-opportunità għax fl-aħħar ninsa ngħid. Mela, jiena persuna kont infermiera qabel, kelli karrieri ta' 15-il sena u wara 15-il sena kont studjat negozju qabel fi żmieni fl-80s ma tantx kienu opportunities speċjalment għal mara fin-negozju. U anka mħabba il-turbulenza politika li kien hemm dak iż-żmien, meta kelli 16-il sena kienet daqsxejn fi sħab, wieħed ma setax jippjana, però mbagħad jiena tħalt ovvjament inferriera u kont tal-qalb immens, ġifieri għalhekk għamilt 15-il sena xallimni ħafna li nagħti apparti li nkun iktar ta' kompassjoni, ġibnili jina l-isptar nejt li bnili l-karattru, jimminijin. Sfortunatament kont lift l-ommi ta' zaħira, ta' 17, għalwa kelli naqdi farrasi il-ħin kollu jina tifla unika u xorta komplejt bħajti, għavolja kienaw kelli da' turbulanzi kolla u dimi. Min emmek umbat meta kelli sirtom, kelli tifla, umbat ta' 35 sena bdejt il-propja dak li xtaqt u li kont studjajt għalih. Għax dak iż-żmien kien opportunità nistudjaw il-business ukoll, u jien kont studjajt business l-iskola. Li kif qlibt kelli naqleb għax iċ-ċirkostanzi, però ta' 35 sena l-ħolma li kelli bdejta u bdejt fil-aġenda tal-proprjetà, u baftaħt il-negozju tiegħi, għaddejt minn ħafna esperjenzi sbieħ, ħriġt bi proġetti ġodda u l-lum illi 20 sena bil-kumpanija u ovvjament dak li naf nixtieq ngħaddih il-ħaddieħor għax m'iniex eterna u ninkoraġġa kull mara li tixtieq tiftaħ negozju ma taqtax qalba għax l-ewwel tarġa hija jibsa, però kollox hekk għandek ħolma tirnaxxi. Determinazzjoni tħalli l-ħadd jaqtalek qalbek hija l-ħolma tiegħek u ħadd ma jista' jgħix għax hija tiegħek, però inti taħdem għaliha ma taqtax qalbek. Hekk l-parir. Mela, inti l-President ukoll tal-Wiki, forsi nislu naqra issa x'inhi din il-Wiki u mela affarijiet li jiġru sakemm titfi il-mobile. Mela, issa ħan nitkellmu daqsxejn rigward kif qed tindunaw aħna ma nieqfux, ġifieri dik prova ċara live lin-nisa ma jeqfux. Ma jeqfux il-mobile ma jeqafx. Mela, forsi tkellimna daqsxejn ukoll fuq din l-organizzazzjoni għal min qatt forsi ma sema biha u permetti li kemm nagħmlu naqa' silent. Mela le. Ħalli żgur ma jtellifniex. U minn hemmhekk rajna kif bdejna bl-introduzzjoni tajba ħafna ta' Jane il-mara kemm importanti li tkun parti mis-soċjetà, issa naraw anke ħanejdu hekk li qed ikollha forsi aktar opportunitajiet u m'għandix taqta' qalba, ġifieri b'dik l-introduzzjoni li tajt tajjeb ħafna inti minn dak kollu li għaddejt naħseb tkun ukoll ta' vantaġġ għal forsi min għaddej jew qed jaħsibha biex forsi jaqta' dawk ix-xewqat li qatt kellu f'ħajtu. Mela, ngħaddu għall-Wiki. Mela, Wiki ovvjament ġiet mix-xogħol tiegħi ili 4 snin nifforma minn All Ladies League li qegħdin 450,000 mara worldwide. Norganizzaw il-Women Economic Forum li ssir darba fis-sena, ovvjament f'Jum il-Mara u niltaqgħu n-nisa kollha ġo pajjiż u dak li jkun ħanelu jiena l-auspiċju tiegħu u kulħadd jitrevilja u mmorru nagħmlu speakers, nagħtu l-esperjenzi tagħna niltaqgħu n-nisa kollha minn kull ġeneru, minn kull ġeneru għax anke irġiel jieħdu sehem bħala speakers, jiġifieri aħna maħniex xi feministi, aħna kulħadd welcome. Ekku. Jiġifieri kull
l-importanti li l-mara televa ruħa hija xi ħaġa li ta' tispinta l-mara biex titla daqsxejn iktar jgħidulu bl-Inglis empowerment. Empowerment mhux li tkun ġifieri li jkun hemm bilanċ naħseb. Li jkun hemm parità ngħid, parità ta' ħsieb. Għax is-soċjetà kollha mhux qed ngħid għall-Malta biss, jien meta nitkellem globali. Hija dejjem l-aġenda qisu jagħmilha minn puntu di vista ta' moħħ ta' raġel. Ta' moħħ ta' raġel ishom il-leaders u tgħid 3/4 tad-dinja huma rġiel. Mela raġel ma jistax jifhem imħabba l-fiżjoloġija tal-mara kif jaħseb fejn jidħlu l-affarijiet. Issa one size fits all. Mentri l-mara għandha ħtiġijiet oħra fejn jidħol leadership. Il-mara ovvjament tal-privileġġ il-mulej li tkabbar l-umanità. Mħabba l-fiżjoloġija tagħha mela di tgħaddi minn perjodi ta' ħajta li kollha bil-fors isa jekk tiddeċiedi dejjem taqta biex tagħmel it-trobbija tal-familja u jkollha l-istintom li r-raġel ma jistax ikollu ħallija l-irġiel jgħinu wkoll minix ngħid. Anke bħala raġel naħseb jiena huwa għandu rwol importanti wkoll fejn jidħol sem ta' familja, ġifieri aħna nafu li familja bejn mara u raġel dan huwa punt li forsi xtaqt inqajjem. Għax forsi dak li kun jisma' nitkellmu malfejn qed titkellmu fuq dil ħaġa l-mara kif wieħed jafu anke forsi hemm nisa tisegwu x'aħna fuq xi qed niddiskutu. Sfortunatament ħanejtek il-peace li dal-aħħar fis-soċjetà tjaqa' fuqha fejni qed tispiċċa anka forsi jkollha xi karriera jew jkollha tixtieq tiftaħ xi negozju għal rasa. Isa għalkemm forsi qed jidher hemm barra li l-mara nippruvaw ngħinuha, ma fil-verità dan kemm qed isir. Għax jiena din nistaqsi l-awtoritajiet ħansemmi pereżempju l-gvern preżenti li għandna. Vera xirridu anke mill-Kummissjoni Ewropea fejn ngħidu rigward equality u daw l-affarijiet il-mara kemm importanti u li ngħinuha. Ma fil-verità daw l-affarijiet huma fattibbli qed isiru tassew vera tisiru breqqa fejn il-mara tikollha daw l-opportunitajiet. Jiena dejjem ix-xewqa tiegħi forsi tismawna l-awtoritajiet fejn jidħlu negozju ħanejt minnu minn impjegat għandu struttura. Għalmenu jkun hemm sezzjoni għall-mara fejn il-ħtiġiet tagħha mħabba familja. Hemm ħafna single women illum huwa fatt li ħafna single women jaqtfu għar-ros u jixtiequ jkunu self-employed. U l-awtoritajiet jifhmu li tkun self-employed m'intix ta' pis għall-gvern. Għax daw ħadmu l-ħaddiema wkoll ma mhux talli jerfgħu il-pisijiet ta' talli jkollhom il-ħaddiema magħhom u flok joqogħdu fuq il-benefiċċji soċjali għax single. Daw in-nisa fin-negozju sa nemmen daw mhux jiftħu negozju kbir, kollha huma family businesses qed nitkellmu li hija l-mutur, 3/4 tal-mutur kif tiġġenera l-ekonomija ġo Malta. Mela inti tittejn daqsxejn tgħid tagħmel jien dejjem ħlomt li jkun hemm sezzjoni bħal minn barra minn Malta jien intaqa' għandhom ministru tapposta mara li taqdi l-ħtiġijiet tan-nisa kemm tal-familja ministru tan-nisa. Ma fija xejn ħażin għaliex għax in-nisa għandhom ħtiġijiet differenti. Issa jekk il-mara tqila u għandha negozju qiegħda titħallas anka fuq sick leave. Jiġifieri hemm issues forsi għalhekk jaqtaw qalbhom ċertu nisa imorru wara. Però hawn ħafna talenti, kreattività kbira ta' talenti ġieli minn hobbies toħloq negozju. Jien niskanta bin-nisa Maltin kemm huma kreattivi. Niskanta hemm minni u nintaqabħom u noċa u nitpaxxa meta nisma u niprofa ngħinhom imma x'in jaslu fuq dak id-desk jifqu hemm. Jekk inti single ġiġa timbrawk li huwa risk. Sorry, ngħinek biex titla' l fuq. Bniedem tittissapport. U kemm il-banek kif inti tmur tipprova tieħu working capital biex tibda. Għax inti ħadd ma kellu xejn minn qabel. Mhux hekk. Mela toqtola l-għadej qabel tibda. Mela x'int tmur anka ġieli jgħidulhom isma' titħalli li d-dar koletera. X'jiġi mara qed tżommlu li daġa d-dar sa tagħmel id-dar tajb għax għandha idea għadha laqqas twildet. Il-negozju huwa u l-ewwel sena speċjalment għandek u ma ssibx
l-għajnuna finanzjarja biex tibda. U jiena qed ngħidlek għax għandna ħafna programmi tal-Ewropa, finance u kif il-marata, imma fejnhom il-flus. Diki. Kull programm li għaw proġett tal-Ewropa di għaddejt minna, jien nitkellem għax għaddejt minna jien, mux għax edha niprofa maqdar, imma personali taddi minna. Tmur programmi anka titkabbar il-negozja, għax jien anka bord programm għal-kem konġab il-negozju biex forsi nimraħ u niftaħ iktar bib ieħor. Imma meta tiġi għaddunkwe, min sajtik il-flus? Il-proġett innifsu ma jfinanzjakx. U batmur il-banku terġa teħel. U inti tara din bħala problema lokali jew bħala problema globali, ġifri jew bħala pajjiż aħna nitkellmu. Le. Infatti il-wiki għandha le, hija globali. Hija globali. Li għaliex infatti għandna sections through wiki li jispeċjalizzaw fuq financing biex jippruvaw jaraw kif sa jgħinu n-nisa. Għalix hemm l-istess problemi li għena żgur hija. Bħala pajjiż kieku kelli ngħidlek hemm xi pajjiż forsi milqut iktar minn ieħor jew. Ifhimni third world countries narhom l-iktar milqutin. Għad għandhom ħafna issues ukoll fejn il-mara mistmata. Però imma mbagħad tiskanta xi kultant mit-triq ukoll li bijaw. Imma jippruvaw jagħmlu l-crafts, hemm ħafna kulturi, u bit-triq jippruvaw jagħmlu għax ikollhom dak l-ispirtu entrepreneurali. Jaħsem ikun l-istrutturi mhumiex hemm. Ekku, aħna issa nitkellem lokali, għandna nisa mid-daribijaw għax għandhom sens entrepreneur, tgħidx kemm nammirhom jien. Imma ma naħsibx li xi darba jiġu fuqhom ħaniftaħ ħanut għax jarawha bitqila. Imma l-ispirtu hemm qiegħed u dak nammira ħafna għandna nisa tad-dar mill-antik qed ngħid, ġifieri xi ħaġa fid-DNA tan-nisa Maltin. Daqqa min ibih il-bajt, daqqa jiġu dak huwa sens entreprenali. Jiena għalija dak huwa talent. Da żgur. Għax huwa sens ta' beħ u kummerċ. U intom bħala organizzazzjoni qed nifhem tagħtu l-opportunitajiet u tgħinu tissapportjaw il dawk in-nisa u xek. Li jridu l-istrutturi ngħinuhom milli nistgħu aħna NGO u aħna laqqas flus m'għandna aħna. Anzi noħorġu xi minn daqqiet. Aħna niddependu mill-miżati biss. Għax aħna ma rridux obbligazzjonijiet ta' aħna ma nfittxu sponsors jew xi ħaġa. Bli għandna din hija ovvjament struttura globali għandna nsegwa, però mbagħad għandna proġetti li nisa jistgħu jingħaqdu magħna bħala membri u anke rġiel. Din mhix xi ħaġa ta' nisa biss. Aħna qed infittxu talenti, moħbija, kapaċitajiet. Ek tafx l-iskola jok ma jimportax kulħadd huwa validu. Aħna qed infittxu nies, aħna għall-poplu qegħdin hawn, nies tal-poplu. Li nixtiequ nagħtuh viżjoni, id-dinja mħawda kullimkien ejja nkunu reali. Mela aħna truwiċċi globali qed nagħtu viżjoni ġdida hija triq għax aħna nsegwu 17 il-section fej jidħlu tal-United Nations, jiġi fuq sustainability, u din sa twassalna sa 2030. Dan huwa l-ewwel pass għadna 2023, il-vjaġġ taf inti huwa twil. Inti tibdih bl-ewwel tarġa, bl-ewwel pass. Tistax tasal għad-destinazzjoni tiġri. Mela aħna qed nagħmlu f'da qed nagħtu viżjoni ta' kull settur. Min irid jingħaqad magħna fil-bidja, għandna sezzjonijiet fil-bidja, min huwa avukat jista' jitqaqad magħna, minu mara tad-dar għandna section tas-soċjal, għandna social club biex nagħlmu anke l-koppji żgħar ta' kif jisiru bilgħaqal u jerġa' jibda l-galbu u kif ifadlu għax data tifdil naqas naqra u għalhekk jinstabu f'ċertu problemi. Għax laqal qisu aħna dejjem ħarisna l-Maltin kienu ħarsu lejna galbużi. Nafu nifrankaw. Il-mara Maltija. Familja. U dak is-sens li fnieħu nixtieq nerġa' nġibu lura jiena. Għaliex? Għax il-mara Maltija intelligentissima. Jiena hekk mara tad-dar hemm inħares lejha. Jien biddil kont għamilt fuq stazzjoni ieħor. Kont biddilha l-isem. Ma ngħidulux housewife, sorry iżjed. Domestic engineer, għax din in-nurse. Hekk it-tfal ma jifilħux.
l-ekonomista tqassam il-paga, jekk ġifiri tabel il-roles ta' kollox, il-xef, il-lodri, Kollox. ġifiri di, ma ngħidulix housewife, għalix housewife, le. Hija domestic engineer, għax kapaċi tagħmel engineering il-ġurnata kollha. U għaw nixtieq nempowerjom dan nisa tad-dar, jiena ħriġtu wkoll bl-idea tal-living wage. Għal min irid irabbi l-uliedu. Issa u sewux raġel. Forsi jixtieq irabbi l-uliedu. Jew hux mara. Dak hija deċiżjoni tal-koppja li jaraw min se joqgħod. U mhux sa il-flus ġa qegħdin hemm kull ma irid tkun hemm redistribution ngħidli għaliex. Għax iċ-children allowance ġa jeżistu, naqblu? Iċ-child care b'xejn ġa jeżisti. Il-transport b'xejn ġa jeżisti. Hemm il-breakfast taw. Il-breakfast club. Mela daw ġa jeżistu. Mela inti kull ma tiġi ġa qegħdin hemm il-minimum wage għalmenu jħallas bolla dak li jkun u joqgħod irab għax daw bussa jużhom, ikun frankom il-gvern. Mela inti jomlu ħalli jkun min ikun id-darista sewux mara jew sewux raġel. Iħallsu l-inqas bolla ħalli meta jiġu għall-pensjoni. Isibu għal-qoddim u apparti minn hekk, ikunu financial dependent, mhux isma' għax qed taħdem il-mara pereżempju r-raġel jgħidil isma' tini naqra lek. Jew vice versa il-mara tini naqrek għax inti ġifieri ejja din il-parità, din li wieħed jikkumplen din li rridu nġibu fis-soċjetà tagħna aħna lek qed naħdmu biex kulħadd ikun ugwali u jkollu l-istess opportunitajiet. U li hija importanti u forsi biex ukoll nidħlu iktar fil-fond ta' din l-organizzazzjoni ġifieri ta' din l-NGO, il-Wiki. Forsi hemm min jgħidlek imma isma' din jeda internazzjonali. Taffetwa inti li inti l-President u qiegħda hawnhekk stazzjonata ġewwa Malta għax inti Maltija. Huma jaffettwaw jgħidulek pereżempju le inti tissir b'dak il-mod ta' dak il-pajjiż jew ta' dak il-pajjiż jew iħalluk libera li kull pajjiż jimxi bil-mod tiegħu. Assolutament le, immaġina qegħdin 155 pajjiż. Aħna natajna l-għodda l-istruttura sibnija lesta taf kif l-affarijiet jaħdmu. Il-bqija ma jindaħlux fil-affarijiet lokali. Alla ħares l-ewwel nies hemm pajjiżi li minnu qiegħed avvanzat iktar minna u hemm pajjiżi li qegħdin inqas minna. Ġifieri din tatna struttura biex aħna naħdmu għal pajjiż il-pajjiż li tagħna ikun qed jgħix għall-issues li jkun hemm ġol pajjiż. To empower women biex noħorġu b'daw l-idejat għall-kultura għall-pajjiż tagħna, what's going on. Imma mbagħad hemm pajjiżi pereżempju li għadhom il-mara laqas vot m'għandha. Tifimni għadhom women's labor, prostituzzjoni, child labor, ġifim hemm issues ġo pajjiżi li daw stess qed jaħdmu għax tawhom l-istruttura u għandhom il-beka biex il-pajjiż tagħhom jiġi aħjar milli hu. U jippruvaw isolvu aħna l-problemi nafuhom ġo pajjiżna. Aħna xogħolna mhux noqogħdu maqdru jew għax nafu b'dik il-problema nafu bija. Aħna nies kreattivi u ħantuk is-soluzzjoni. Issa sta għal min jismana, aħna mmorru naddu il-politiċi u NGO oħra, aħna ninaqdu ma' kulħadd bil-ħaq. Ninaqdu ma' kull entità, NGOs, min irid jaħdem magħna u għandu l-istess prinċipji. Aħna ma per eżempju, aħna nagħmlu ħafna MOUs. Għamilna per eżempju MOU ma' partially non-visual, ma nejnuhom għax huma jagħmlu entrepreneurial xogħol, ħadd ma tantx jafu, inna naqda magħhom li nejnuhom. Per eżempju, nejnuhom għax għandna il-marketing department nejnuhom b'dak il-mod. Intuhom dak li jixreq ilhom. Eżatt. Dak dik forsi dik il-naqra mbuttatura u forsi support. Għax hemm struttura. Mhux toqgħod tissib il-personalek, Għandek kollox, għandek kollox. Diversi tista' tgħid. Anke għandna l-beauty and fashion għaliex għax mara għandha tħossha kif tgħidha għandna kull jiġifieri tallem ukoll il-modelli żgħar aħna bil-ħaq importanti li għax saħna l-ġenerazzjoni tagħna għandna bżonn ninvestu fiż-żgħażagħ u aħna nħobbu tfal ukoll.
ġveri, aħna mux aħna biss, jiena standizmin tiegħi u nixtieq li żgħażagħ nimmentirjawhom biex ikomplu l-legazzija tagħha di. U batuma ovvjament l-lidu. Le, xi ħaġa bħal din hija importanti anzi li ma tiqafx imma li ġenerazzjoni wara ġenerazzjoni tibqa' tinbena ħalli il-frott tagħha jibqa' jgawdih għal-ġenerazzjoni ta' wara. Aħna l-enerġija naħlu mill-kien liberu. Speċjalment u tfal, kif semmejt tajjeb inti, huwa tajjeb li kollhom dawn l-opportunitajiet fejn it-tfal, ħanitkellmu fuq tfal, pereżempju, tal-etajiet tagħhom ikunu diġà ikollhom dak l-opportunitajiet imma adattati għall-etajiet tagħhom. Eżatt. Għal-mod tagħhom, għal-moħħ kif jaħseb għal dak l-età, u ġalluhom it-tfal. Jiena, pereżempju, fejn tidħol edukazzjoni, inġeluhom kif nara bħal Ġappun, kif rajt minn barra, jiena in-knowledge li nġib għax aħna nistgħu nixxerjaw affarijiet li ġa seħħu ġo pajjiżi oħra. Allura nsegwihom. Pereżempju, hemm pajjiżi li bdew l-entrepreneurial school. X'inhi? Mhux se jmorru jiftħu negozju daw. Imma jġajluhom jaħsbu mhux jiddettawlhom u ħafna irrealizzajt għax jiena nġib ħafna irrealizzaw li tfal illum tant għandhom it-teknoloġija, il-Google u whatever, li fil-klassi qed iħossuhom boring. Jien daqet ngħidu mhux għal Malta, jiena li nġib li ġiġa sar studju minn barra. U tajjeb li niftħu moħħna, jiena għalhekk insaqsi biex nitalmu u nagħmlu l-ħajja tal-Maltin aħjar kemm għall-ġenituri u kemm għat-tfal u kemm għall-allima nifisom li huma dedikati. Però llum naħseb għalhekk għandna ngħidu ħafna nies bla sabar ġol-klassijiet, għax it-tfal illum it-teknoloġija ikunu ġajja fuq jiena naf tfal ibelħu anke li jgħidli nġubu fittix ta' Google, ngħid tara daw. Darba waħda minnhom qalt li inti sejba fuq Pinterest qed askont nafadni x'inhi, kien tifla ta' xar snin qed ngħid ta' ġifieri x'illum it-tfal forsi aħna l-allima għandhom sfida kbira. Allura naħseb wasal iż-żmien li it-tfal inġeluhom jipparteċipaw u joħorġu huma bl-idejat ta' kull suġġett li jingħata l-iskola. Għax l-iskola naħseb jien ma tantx inbidlet minn 50 sena law kemm ili le ċertu suġġetti li imma għandna bżonnhom għal daily life, għandna bżonnhom da suġġetti. Il-biża tiegħi jien mbagħad anke bħala omm ħa nitkellem minn aspett ta' omm jiena. Il-biża tiegħi li qed nara li t-tfal mhux qed inħalluhom l-immaġinazzjoni tagħhom jisna nimponu xi ħaġa bħalma semmejt inti fejn tidħol teknoloġija, fejn jidħlu affarijiet li ħanejtek fi żmien ma kienx hemm, imma qed neliminaw isna dik il-kreattività li ġejja minn dik it-tifel, minn dik it-tifla għaliex titwilet biha fis-sens tesprimi lil annifisha mhux għax qed ngħidilha jien jew kif għandha ssir, imma xi fl-età tagħha diġà pereżempju l-arti. Ekku. Jiena naf li f'daw is-sentejn kont nieħu pjaċir nara fuq il-Facebook meta kien hawn it-tfal ma kinux qed jattendu skola ma kienet online li l-kreattività enormi li kont nara pereżempju tfal ipinġu, tfal jagħmlu crafts. Għalhekk qed it-tfal. Jiġifieri sabu din il-ħaġa. Għalhekk qedlek u dak huwa l-ispirtu entreprenari, x'inti entreprenari qed tikkrea xi ħaġa differenti. Issa hekk inti tħallihom tiddettalhom ishom ġo moħħhom, qed talqilhom moħħhom. U jibżgħu joħorġu għax jgħidu mhux nagħmel eżatt kieku jilek inħossni. Fil-verità tiġi l-kontra, tiġi l-opposta inti dak li U naħseb l-għalliema jkollhom iktar ħajja faċli biex jgħalmu. Għax anke huma stess jibdew jieħdu pjaċir jaraw it-tfal tal-klassi tagħhom ħirġim daw l-idejat. Għax jien jidilli li l-idejat il-karattru issawru minn xkunitek. Jiena niftakarni qed tgħid issa ħanajta fuqi. Ġuda qed nitkellem way back fis-60s sewwa. Kont ngħid il-mami tiegħi, kont ngħidilha kien hemm bażar dak iż-żmien kulħadd jafa Teresa Bażar kienet famuża ħafna għaż-żabbar. Li kienet ħabiba ħafna tal-mami. Kont ta' parsi sibt tgħidli farfar ta' parsi xi ħaġa bikun għamilt naqa' housework.
U kien ikolli kienet biħil minn ċottu naqa minn kollox. U ta' ħabiba Tommy kienet tħallina u tinbih ġifieri stejżem kienu. Ġifieri mindu tkun żgħira tkun ikun mhux one size fits all. Diki, eżatt dik il-kelma. Għax jiena ngħid għalhekk għandna fingerprint waħda, kulħadd hu unique. Għalhekk il-fingerprints mhux ta' kulħadd xorta. Eżatt, ekku. Għal ma tistax titfa' xi ħadd u kulħadd irid ikun l-istess. Kulħadd irid ikun. U tittihom l-ispazju tfal. Jiena ra tfal, illum it-tfal intelligentissimi, jiena xi nħares li l-ġeneration ta' tfal. Illum qedlek jalmuk. Xi kultant aħna wisq supervi wkoll. Għax aħna kbar minn għalina rridu. Aħna nikkorreġuhom iwan. Imma tfal illum ngħid il-ġenituri kol għatu kasom. Għax qabel aħna fi żmien tfal ma kellhomx leħen. Ejja konu jgħidu nentom il-kbar, jiena nibqa' niftakar titkellmux waqt li jkun jitkellmu l-kbar. Dik kienet xi ħaġa li forsi il-generation tagħna qatt ma stajna nesprimu ruħna biżżejjed. Naħseb il-mod ta' kif jasal il-messaġġ huwa importanti għaliex ejja ngħiduha kif inhi li inti teduka b'mod tfal biex iġi kollhom rispett għall-ġenituri jew għall-allima jew ma fiha xi ħażin, imma l-mod ta' kif inti qed timponi u l-mod ta' kif qed twassal dak il-messaġġ li inti qed toħloq biża'. Għax diki, għax inti once li inti qed toħloqlu biża', hemmhekk dik ħatibqa' taffettwah għall-ħajja għax imbagħad jekk huwa jiġi biex jagħmel pass, ħada pitada ħajaħsibha darbtejn għalax jekk ħanagħmel hekk ħajġri hekk. Aħna ma nistgħux it-tfal noħolluhom trawmiet. Diki. Għaliex daw kollhom morhom. U tiskanta tiftakar ta' tkunitek għax il-karattri bilhem jibda għandek l-ewwel 5 snin speċjalment l-ewwel 7 snin fej jinbena l-karattru. Jiena nammira wkoll daw tfal tal-Ġappun kemm għandhom schooling ta' veru, disciplinati self it-tfal natfu il-klassi tagħhom. Fex nieħdu ħafna loġġ, aħna għandna idejat nistgħu impoġġu sta għal minnu fl-awtoritajiet dak huwa deċiżjoni tagħhom aħna li nistgħu nagħtu dal-kontribut b'idejat u jekk ikun irid jekk bżonn konsultazzjoni u nispjegaw, aħna dal qed inġibu lejn pajjiż. Ġieli mal-awtoritajiet avviċinawkom forsi jew intom avviċinajtuhom min-naħa tagħkom u proponejtu dawn il-ħsibijiet tagħkom u kellkom. Jiena naħseb bekk imur fuq il-medja, naħseb kulħadd jara l-medja ġifieri aħna proposti tajna issa imma ma nistgħux nimponuhom. Mhux li timponi, imma li tiddiskuti. Issa jiena kull ma tlabt ovvjament qed nistenna appuntament l-ewwel Parlament tan-nisa x'qatt ma kellna Malta u kull kunsilli raħtat il-proposta lill-counterpart fuq is-suġġett tagħha. Issa hemmhekk naħseb ikun l-ikbar għax aħna naħdmu ħafna ġamru kmiem, ġifieri naħdmu bħal naħla u noqogħdux indoqqu ħafna pompa. Però mbagħad għandna l-proposti, ġifieri aħna ħanitilgħu bihom meta jtuna l-appuntament kont batt il-speaker biex ikonna l-ewwel Parlament tan-nisa li qatt ma kennax tal-anzjanija u tat-tfal u ta' żgħażagħ però tan-nisa qatt ma kienaw. U dik rajta daqsxejn deficit ukoll. Jaħaqna għax qatt ma kienaw. Ma tilaj mhux biex immaqdru, anzi sejrin bil-proposti fuq il-mejda tal-Kamra mbagħad star għall-Ministri u n-nies li qegħdin hemmhekk flimkien mal-Oppożizzjoni għax it-tnejn importanti għal pajjiżna biex ovvjament ħarsu lejhom li qed nipproponu. Ekku. Mela, qed nara fidejk dak il-booklet. Iva. Forsi tgħidilna daqsxejn x'inhu? Mela, qabel dan aħna l-ewwel missjoni tagħna hija filantropija, ġifieri aħna ngħinu karità u nippruvaw nagħmlu fundraising għal entitajiet li jkunu fil-bżonn, filwaqt li wkoll aħna il-humanitarian aid. Pereżempju aħna 55 pajjiż dejjem ikolli shipment list biex meta jinqala nature disaster kull pajjiż jibgħat aħnek naħdmu sisterhood u brotherhood. Biex kif appena le dejjem niġbor għax flok jintremew mela nlestu dejjem isu container
biex kif jinqala palman qala tat-Turkija, mela kull pajjiż immedjat jibgħat shipment minn pajjiżu biex mill-ewwel ngħinu l-persuni ta' dak il-pajjiż. Okay. Infatti aħna anka seddejlu batna l-Yemen għax kien hemm gwerra, aħna fejn hemm gwerer ukoll. U batna shipment għax ilhom 7 snin u ħadd ma jagħti kasom hemm il-Yemen. U mbagħad kien hemm żewġ ġurnalisti mill-BBC u tellaw żewġ video turanna n-nies jaqgħu mal-art u trabi jmutu għax ħadd ma ta' kasom. U batna shipment imlejni jumlhom bil-friken, bil-skriken, kull ma kien joqosna nagħmluhom it-toroq. Il-Maltin hemm tara l-qalb tal-Maltin. Żewġ post fuq is-social media għamilt invadewna. Prosa, temmek tara eżatt il-Malti. Jiena dik niċċassa l-Maltin poplu ġwejjed ħafna. Naħseb uniku fid-dinja, nafxet ngħid. Mela, tgħidilna daqsxejn. Mela, ovvjament għax il-Maltin għal-qalbi u l-Malti, il-poplu Malti huwa ġwejjed aħna ħanatu rigal il-familji fl-okkażjoni ta' jum il-mara. Da ilu naqra ħireġ bis-sena l-oħra u ħanilli għaliex kelli nafax ovvjament kelli daqsxejn marda twila u kellu jaqaf kollox għax dan fid-dajtu jien kont ġiġa ħabbartu f'Marzu li għadda, però ma seħħx għax ovvjament kelli recovery twila u kollox waqaf ħesrem. Issa dan ħanatu li galli l-kull familja li teżisti ġo Malta, ktib ta' discounts, ħajkun għal sena jista' tużaħ il-familja kollha tfal kemm il-darba jridu u fl-istess in-negozju żgħar li ħafna minnhom huma family run qed jagħtu skonti fuq is-servizzi tagħhom. Qed m'hemmx limitu kemm jużawh. Sa nagħmlu kampanja issa illum qed nuffiċċjaw ġifieri żomma bħala history di. Ġillonċjata. Immiss ovvjament din il-ġimgħa nibdew ngħidulhom anke kif għax dak kull ma jridu jiddownloadjah aħna ma nużawx karta mħabba għax għal kelli nipprintja 180. U żgur. Għax hawn 180,000 household bejn Malta u ġifieri daw kollha intitolati. Kollhom wieħed kull household u jixxerjaw kollha. Jista' tista' tmur it-tifel, it-tifla bih. F'dal ħwienet li jkun qed jagħtu l-iskonti. U m'hemmx limitu. U ħajkun validu għal sena sħiħa. Għax da pilot project jekk jirnexxi għaliex li nerġgħu nagħmlu is-sena d-diela. Ma jiena meta tibda xi ħaġa l-aħjar tagħmilha bil-mod u kawta. Jalla tirnexxi għaliex naf li manka forsi momenti fejn kemm in-negozji li forsi wara li għaddejna minnu għandhom bżonn li l-konsumatur Malti jerġa' jirrikorri biex jixtri minn għandu l-prodotti. Infatti għalhekk saret għaliex wara l-pandemija ħafna min-negozju intlaqtu ħażin. U jisimha xi economy biex wieħed ifhem xi economy. Hija x'maħruġa minn mara u taf tekonomizzaħna l-mara ta' daġbena nafu jekonomizzaw, jafu. Mara Maltija. Mara Maltija ħarġet minn da kienet ideja tiegħi għalkemm kienet l-ewwel fuq kienet inventa tal-vizjonarna Dr. Harbin fuq livella lina n-nisa jintlab permess u għall-ewwel darba qed nixtieq nagħmel għall-familja għalt li sewwa tagħmel, għalt li inventa ara kif tagħmilha u uża xi economy. Inizjattiva fil-fema tiegħi li hija sabiħa wkoll u li ħatejn ħajbenfekaw ħafna nies minnha. Ġifieri fil-ġranet li ġejjin inti ħatkun qed tgħidilna kif anke aħna bħala PM News Malta nkunu wkoll. Hemm charge żgħir għaliex jiġi downloadjat mill-PayPal u awtomatikament issa fejn l-anzjani għax jiena nifhem ma tantx inġi xi esperta tat-teknoloġija. Imma fem l-anzjani dak li jkun jista' jipprintjaw u joħduh għalhekk ġibtu printed li ju jista' jiġi printjat u sa jkun buklet żgħar dan għax għamiltu b'mod biex anke dak li jkun biex dak li jkun jieħdu miegħu iġorru u tal-ħwienet sa jkunu jafu min huma u kull xahar din irid ngħid kull xahar tant għax issa għandna dik kienet l-ewwel darba issa għandna ħafna nies li ħafna negozji jridu jnaqdu magħna. Mela kull xahar daw huma l-ewwel ġifieri kull xahar sa jiżdiedu anke l-iskonti għal min irid jingħaqad magħna. Jiena nistieden anke dan nies anke jidħlu membri magħna għax għandna wisq xintuhom ma nista' aħna u min jidħol membru magħna
Dan huwa b'xej, jiġi downloadjat b'xej. U x'għandu bżonn wieħed biex jidħol membru ma'? Xej, kull mandu bżonn jikkuntatjana. Forsi tista' tgħaddilhom fejn jistgħu jikkuntattjawkom u nkunu nistgħu ntellaw fil-link ukoll? Issa kemm imbagħad ngħaddilek in-numru tat-teżoriera x'aħna foundation. Mela le. Nkunu nistgħu nagħmluh fil-link biex dak li jkun interessat anke forsi jkun jixtieq aktar informazzjoni mhux bil-fors biex jingħaqad biss, imma anke forsi interessa ruħu din id-diskussjoni u wasal iż-żmien li dik il-mara forsi tgħid isma' ili naħsibha li nagħmel dan in-negozju forsi jistgħu jgħinuni b'xi mod u għaldaqstant U anke bħala membri jibberifikaw ħafna aħna nagħmlu attivitajiet ħelwin ħafna wkoll u mhux ħafna flus, ġifieri kollox efforti għax aħna għed fl-aħħar mill-aħħar mara tad-dar ukoll għaliex ikolli nsajjer, kolli nagħmel ħafna xogħol ukoll. Ġifieri aħna irridu nerġgħu ndaħlu is-savings li tiffranka, in-nies jiddew jerġgħu jfadlu u ovvjament imħabba l-oli tal-ħajja għalmenu qed intuhom naqra nifs fejn fil-verità jkunu qegħdin jiffrankaw dik ix-xi ħaġa jekk ġew bżonna mill-familja kollha. Mela, ħana malaj kien xem xi kummenti, ġew żammit jgħidilna dak li kellna fil-kultura tagħna kollha qed jispiċċaw u joħdu għal barranin, imma hemmhekk iċċarajna wkoll il-fatt għax din tqanqal biża meta naraw xi organizzazzjoni xi NGO li hija globali ngħidu kif ħadd affettwana ma tagħti ħadd lil ħadd, ma tagħti tort lil ħadd. Biex nissiguraħ aħna l-kontra ħnerġu niġbru l-identità tagħna lura. Diki, eżatt. U jien anke fix-xogħol privat tiegħi xi ħaġa oħra aħna għax qatlek aħna ma nifqux. Aħna ħanamlu filming ħantella poster bat naddijulkom, għandna bżonn crowd, ħanoħorġu l-maskot nazzjonali Malti tal-ambjent li penġew hitfalhom battarawh u se nagħmlu filming Manuel Island u għandna bżonn nagħmlu ambjent ta' festa Maltija b'tal-qubbajt u għandna bżonn crowd biex jiġu jieħdu sem u mbagħad fl-aħħar ħanilloġġaw bħala l-maskot nazzjonali għal Malta. U ħadd ieħor, anzi bil-kontra, il-pajjiżi ħajjikkupjaw ħajamlu ieħor bħalhom mal-pajjiżhom. Aħna hekk naħdmu biex għax kulħadd jixtieq l-identità tiegħu, il-kultura tiegħu kulħadd jixtieq għax inti hekk drajt. Jiena l-identità tiegħi anke f'xogħli ili nipprova għalhekk nipprova nerġa' noħroġ l-identità tal-bini Malti min jafni għandi l-kunċett tiegħi ilu mit-2013 għaddej biex inżomm l-identità u mhux l-identità tagħna biss u tal-irħula tagħna. Għaxina fil-bini normali, imma jiena l-konċett tiegħi l-ispeċjalizzazzjoni li nżommu da djar, l-antiki, l-arkitettura oriġinali, dak xogħli jiena. Għasa para kemm nibda l-identità ta' Malta. Jiena mhux patriotta, imma fija. Ma fija xejn ħażin billi tkun patriotta. Le, fis-sens jiena ġejja minn Raħal Żejġ ħażaba li namira ħafna. U l-lum xin ħares l ngħid ġejt minn hemm u ma nibdaq xejn ngħid anke meta insifer li ġejja minn veru Raħal ċkejken li ħażabbar fi ħafna kultura, ħażabbar trawwimt hemm, trabbejt hemm u l-identità ta' Raħal llum meta kont noqgħod il-qawra kont nara kif tlifna kollox għas-sens ta' komunità li kelli ġo ħażabbar ma sirx titkellem ma kontx naf li Maltija, naf x'qed ngħid. Tara d-differenza. Għalhekk irrid nerġa' l-irħula tagħna irridu nżommuhom, imma rridu nkunu aħna. Dakku, tażgur. Li nkomplu nżommuha. Ma nafx hekk tixtieq iżid xi ħaġa oħra aħna rigward l-attività li semmejt bil-qalb kollha ntellawha meta jkollna l-poster ntellawha wkoll fuq il-PM News Malta. ħalli nittamaw ukoll li ħafna nies jattendu għal din l-attività. Le, tkun festa ħajkun, ista sejrin festa, ma sa tkun ġo Manuel Island, ħajkun hemm fil-banda sa tkun armata. Imma da ovvjament biex anka nipromovuh barra minn Malta l-identità Malta, ġifieri da sa jagħmel apparti li ħajjikkupjawna mhux tal-li apparti li ħajjikkupjaw jagħmlu maskot bħalna, għax aħna nixxerjaw l-idejat bej pajjiż u ieħor. Li, apparti minn hekk sa jkun qed idur mal-pajjiżi tad-dinja kollha biex nippromovu ma' tażbuħija tagħna u bħala festa tradizzjonali tagħna. Mela, grazzi ħafna Jane tal-informazzjoni u tad-diskussjoni interessanti ħafna.
Grazzi ħafna tal-ħidma tiegħek fissem in-nisa kollha. Minuta naqra, jiena ma naħdimx waħdi. Forsi taraw il-wiċċ tiegħi ma wara team. U sa tibdaw taraw, ma xaħna issa da pitada sa forsi ninaqdu jibdaw kull settur sa jiġi jagħti l-informazzjoni xaħna nagħmlu fuq is-settur partikolari. Ġifieri għandna s-settur tal-health, is-settur tal-nutrition imma bat-tfal, ġifieri għandna is-settur tal-agrikoltura, is-settur tal-fisheries, is-settur tal-negozji żgħar, ġifieri għandna 22 chamber, 22 mara jaħdmu fuq l-espertiż tagħhom. Li qed taraw il-wiċċ biss, hemm il-Viċi President ukoll taħdem ħafna, hija Josette Ċappara li taħdem ħafna, għandna l-Kamra ta' Drama, l-Kamra tal-Arti, ġifieri aħna nagħtu spazju lil kulħadd. Min irid jingħaqad magħna għandkom dat-talenti, ejjew. Issa nagħmlu proġett għax aħna appart li aħna mill-Ewropa nilsew li aħna mill-Commonwealth ukoll. Mela aħna fondi mhux bil-fors mill-Ewropa biex jgħinuna nagħmlu dal-proġetti, għandna ħafna nies li ħajjejnuna biex nġibu l-finanzi biex noħolqu l-proġetti għal-pajjiżna ovvja. Għalhekk ġifieri opportunitajiet hemm wieħed li jfittixhom imma qegħdin hemmhekk u grazzi għan-nies bħalek ukoll li jagħmlu dil-ħidma biex aħna anke bħala identità u bħala kultura ma tintilifx, nibqgħu ngħadduha lit-tfal tagħna, nibqgħu wkoll ngħinu nissapportjaw in-nisa kollha Maltin kemm jista' jkun ħalli hekk forsi qatt ma kellhom dik l-opportunità li jimiru illum il-ġurnata hemm dawn l-opportunitajiet. U minn hemm ejjew aħna talenti rridu ħaredhom imħuħ. Għax kull persuna għandu x'joffri. Aħna dak qed infittxu, aħna riżorsi Malta m'għandniex għandna n-nies li huma intelligenti. Ekku, forsi wieħed li jaqta' qalbu għaliex jgħidlek isma' ma jiena m'għandix diplomi, jiena m'għandix ċertifikati, dik hija idea żbaljata li bil-forsi irid ikollok ċertu ċertifikati biex inti tkun tista' tirnexxi fil-ħajja, fil-ħajja tista' tirnexxi basta jkollok l-iktar ħaġa importanti li hija determinazzjoni. U għalhekk nies bħal Jane u nies bħal li qegħdin ukoll f'din l-organizzazzjoni qegħdin hemmhekk sabiex intom ma taqtawx qalbkom u tagħmlu dak li intom dejjem xtaqtu u l-ħolma tagħkom issir realtà. Grazzi ħafna Jane, insellmulkom aħna niltaqgħu jum il-mara. Jum il-mara u r-raġel ukoll għaliex le jiċċelebra mal-mara. Ħalli tkun żgur ġurnata sabiħa għal kulħadd. Grazzi ħafna u nsellmulkom. Grazzi.